Raġel jinsab l-isptar Mater Dei jissilet għal-ħajtu war li kien involut f'argument f'Bir Zebbuġa. L-argument seħ il-ħadd fil-għaxija għal-ħabta tas-7:30 fi-triq San Edwardu. Il-pulizija marret fil-post u sabet raġel li l-identità tiegħu għadha mhix magħrufa, mitluq mal-art u biġrieħi f'rasu. F'dan il-ħin intalbet l-għajnuna medika u r-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza għal aktar kura u ġiet ċertifikat li sofra ġrieħi serji u li jinsab fil-periklu tal-mewt. Mill-investigazzjonijiet li saru ir-riżulta li l-vittma kien involut f'argument ma' raġel ta' 34 sena residenti Santa Lucia u qiegħed jinżamm il-pulizija sabiex jassisti fl-investigazzjonijiet. Il-Maġistrat Filip Gallia Farrugia ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta. Żewġ irġiel ġarbu l-ġrieħi war li kellhom argument fil-Mosta. L-argument seħ il-ħadd fil-għaxija għal-ħabta tas-sitta fi triq Patri Ġużè Delija. Il-pulizija marret fil-post u mill-ewwel stħarriġ ir-riżulta li kien qam argument bejn raġel ta' 39 sena residenti il-Belt Valletta u raġel ta' 40 sena residenti Ħaltarxiem. Tim mediku tal-assistenza u raġel ta' 39 sena tieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza għal aktar kura fejn ġiet ċertifikat bi ġrieħi gravi. Ir-raġel li ieħor kompla jingħata l-kura fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta fejn ġiet ċertifikat li sofra ġrieħi ħfief. Żewġ persuni ġarbu xi ġrieħi wara il-karozza li kienu fiha beqgħet dieħla farblu. L-inċident seħ il-ħadd wara nofsinhar għal ħabta tal-4:30 fit-triq San Tumas Ħalluqa. Il-persuni li weġġew ma' raġel ta' 65 sena illi miegħu fil-karozza kien hemm mara ta' 61 sena, it-tnejn residenti ħażabbar. Il-karozza tal-għamla Kia Picanto li kienet misjuqa mir-raġel ħabtet farblu u ma nataw lajnuna minn tim mediku u ttieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza għal aktar attenzjoni medika. Aktar tard ir-raġel ġie ċertifikat li weġġa ħafif fil-waqt li l-mara ġiet iċċertifikata li weġġet gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.